Sa fl-aħħar wara jimsħaħ ta' inkwiet u tħassib minn diversi pazjenti se jibdew jiġu provduti pilloli ġodda tal-pressjoni. Dan wara li fuq livell internazzjonali bdew jiġu rtirati l-pilloli l-antiki, il-valsartan, li kienu jitqasmu anke f'pajjiżna lil pazjenti li għandhom din il-kundizzjoni. Il-pilloli tal-pressjoni Candesartan li nġibu minn flok il-pilloli valsartan issa huma disponibbli mill-ispiżeriji kollha li huma fl-iskema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek, il-POIC. Jidher li kull spiżerija ingħatat tkun sinna biex kull persuna intitolata għal dawn il-pilloli tkun tista' tingħata provvista għal xahar sħiħ. Persuni intitolati għal dawn il-pilloli jistgħu jmorru fl-ispiżerija reġistrati magħha, jieħdu magħhom il-pilloli valsartan li fadlilhom biex jinbidlulhom ma' dawk Candesartan. Issa dan it-tant fis-qarrija ntqal li l-pillola Candesartan ta' 8 mg hija ekwivalenti għal pillola valsartan ta' 80 mg. Fil-waqt li Candesartan ta' 16 mg hija ekwivalenti għal valsartan tal-160 mg. Id-deċiżjoni tal-gvern li skontu kellha tkun provduta mediċina alternattiva għal pillola valsartan kienet ittieħdet wara li l-Aġenzija Ewropea għal Mediċini l-EMA kienet avżat li nstabet potenzjalment impurità mhux mistennija fl-ingredjent attiv immanifatturat fiċ-Ċina. Dan kien wassal biex xi prodotti li fihom il-valsartan ġew affettwati. Iżda xarilu fl-eqqel ta' din il-kriżi, il-gvern kien appella biex ħadd ma jwaqqaf l-użu tal-valsartan.